Inselmilkom, illum is-sibt 16 ta' Jannar u nilqakom għal din il-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija minn Dun Peter Paul Sultana li ġie ordnat saċerdot 7 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħid lill-Fariżej mhux il-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-midinbin. Mulej, il-kliem tiegħek huwa spiritu ta' ħajja. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħutew niftħu qlubna l-grazzja tal-mulej li se jiġi f'ħajjitna llum permezz tal-kelma u din l-Ewkaristija. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina dal jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħina tiegħek mulej għati widen għat-talbu li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jisaħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu sidna li miegħek jgħix u jsaltan. Flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, taqta' aktar mix-xabla b'żewġ tixfar. Hija sa tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġogi u l-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħħbi għalih, imma kollox hu miftuħ għal għajnejn Alla u lilu rridu nagħtu kont. Mela meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smawiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex il-qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-praċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandamenti tal-mulej safi u jdawwa l-għajnej. Flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzju tal-mulej sewwa u msedda għal kollox. Flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi, mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi. Flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja.
Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu raġa' ħareġ lejn xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u qgħad jallimhom. U għaddej lemaħ lil-Levi tal-few bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: Ejja warajja. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu, bosta pubblikani u midinbin għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u mad-dixxipli tiegħu, għax kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittiba tal-Fariżej kif rawh jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxipli tiegħu: Dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin. Ġesu semaħħom u qalilhom: It-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Sib xkejken madwar din il-kelma li l-mulej qed tina llum f'din il-ġurnata. Fir-rakkont li smajna mill-Vanġelu ta' San Mark naraw ġiex partijiet fil-Vanġelu. L-ewwel hemm is-sejħa ta' Levi li fil-Vanġelu l-oħra huwa msejjaħ Mattew fejn Kristu jgħidlu: Ejja warajja, segwini. Mbagħad għandna l-parti fejn hemm din l-ikla li Ġesu jagħmel mal-midinbin, mal-pubblikani. Għalhekk fl-ewwel parti ma nistgħux ma narawx kemm hija kelma attwali għallum għal da żmien li qed ngħixu. Titkellem man-nies anke fl-ambitu tal-Knisja, irridu nammettu li llum qed ngħixu sitwazzjoni li ma kienx hemm ftit ta' snin ilu, li hawn kriżi vokazzjonali. Però meta nitkellmu fuq dan, mhux għax il-mulej mhuwiex isejjaħ, mhux għax Kristu m'għadux jgħajjed il-ħafna nies ejja warajja. Il-problema hi li aħna għal elf raġuni ma nsegwux, ma nafdawx, ma nintelqux. Għalhekk jien ma nistax dal-mument ma nagħmilx spot pubbliċitarju xkejken għal vokazzjonijiet. Kemm huwa sabiħ li l-mulej jista' jtina ħajja interessanti f'avventura miegħu. Jekk inħares lejn ħajti min jafni jaf li jiena ma kienx fil-pjan tiegħi nkun saċerdot. Però b'xi mod il-mulej għadini minn esperjenzi, grazzi għal komunità partikolari fejn ħassejt li Kristu kien qed jgħidli: Ejja warajja. U b'ħafna busija b'xi mod il-mulej wassalni hawn. Allura ma nistax imma ngħidx li huwa sabiħ mill-esperjenza. Bidju fija imma bi grazzja kbira fil-mulej. Għalhekk ma nistgħux ma ngħidux illum iktar minn qatt qabel ma nħeġġux individwi li forsi li nipparkjati hemmhekk ma jċalqux, forsi jagħmlu ħafna affarijiet sbieħ imma ma nsegwux il-Ġesu. Għalhekk din hija l-ewwel kelma. Tieni parti hija kelma li toqgħod lina l-koll. Il-koll kemm aħna għandna realtà li hija aħna kapaċi nagħmlu ħafna affarijiet sbieħ, però hemm id-dnub li jaħdem ġewwa fina. Hija realtà dgħajfa tagħna l-nedmin. Però llum Kristu ġejtina kelma ta' kuraġġ. Qiegħed jgħid ara jien ninżel fil-livell tan-nies li stortu n-nies jevitaw. Il-pubblikani fi żmien Ġesu kienu nies evitati. Kważi imniġsin kienu jidhru, kienu f'nofs korruzzjoni mal-Imperu Ruman forsi f'dak iż-żmien. Però l-mulej qed jgħid: ara jiena niġi nikol miegħek, jidħol fid-dar tiegħek, fl-intimità tiegħek. Għalhekk din hija kelma għalina l-koll, verament ta' kuraġġ, għaliex Kristu il-missjoni tiegħu hi verament li jfittex il-midneb. Huwa jobot id-dnub, imma l-midneb huwa l-qalbu. Il-midneb huwa l-qalbu.
Għalhekk meta qed niċċellu l-Ewkaristija qed nimmaġina wara daw il-kameras ħafna forsi xi morda li jinsabu d-dar isegwu l-qudies forsi mendulin fuq sodda, però f'di sitwazzjoni anke ta' pandemija li qed ngħixu, ta' biża', ta' dubji, ta' sens ta' qtieħ ta' qalb, forsi naqgħadwejja wkoll li issa ma nistgħux noħorġu minnha. Il-Mulej qed jgħid, kuraġġ, jekk inti miegħi tista' tirbaħ kollox. Jekk hix kriżi vokazzjonali, jekk hix kriżi ta' żwieġ, jekk hix prekarjetà fis-saħħa, jekk hix sens ta' qtieħ ta' qalb, huwa jista' jirbaħ da kollu. Jiena l-ġusti ġejt insejjaħ. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda l-midinbin. Jixtieq li jiena nkun hekk fil-grazzja miegħu. Fil-grazzja miegħu. Nieqaf billi nsemmi dak li qrajna l-ewwel mill-littra lil-Lut fejn ejja nagħmlu għatana dil-kelma verament kif spiċċa dil-silta mill-isbaħ. Ħaners u mela b'qalbna qawwija lejn tron tal-grazzja biex neqgħu ħnina u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Dan huwa l-post ideali fejn nista' nduq dan illum. Ħnina, ħnina u ħnina. Iroddu ħajr l-missier li fl-imħabba tiegħu għalina batilna l-libnu biex jifdina u nitolbu fil-waqt li ngħidu ismana Mulej bibnek il-Aziz. Ismana Mulej bibnek il-Aziz. Sabiex is-saċerdoti u l-persuni konsagrati jgħixu s-sejħa tagħhom mimlijin bil-ħeġġa li jaqdu lill-oħrajn nitolbu. Ismana Mulej bibnek il-Aziz. Sabiex min qiegħed imexxi jżomm dejjem quddiem għajnejh il-kelma u l-eżempju ta' Kristu li ġie fid-dinja mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi nitolbu. Ismana Mulej bibnek l-Aziz. Sabiex il-morda u l-midinbin jisibu l-fejqan fl-isem ta' Ġesu li minn għandu biss tiġina s-salvazzjoni nitolbu. Ismana Mulej bibnek l-Aziz. Sabiex kull wieħed u waħda minna jirrealizza l-istat li jkun fih, is-sejħa għal-qdusija nitolbu. Ismana Mulej bibnek l-Aziz. Resqu fis-silenzju t-talb personali tagħna. Missier it-tjieba li tistieden lill-bnedmin kollha għall-mejda mħejja minn ibnek Ġesu, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u ismana l-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju jkun joġob għall-missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll nerfaw qlubna il-fuq. nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna dejjem ukoll imkien rodulek ħajr. Bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih int għamilt kollox. Li jintbattulna bħala Salvaturu fed-dej. Mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwilet Marija Verġni. U għatem rida tiegħek. U kiseb għalik poplu Qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis, tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex mirraqaj ħibati, ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-min kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċċekontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħolhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u rid nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum,
Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Naħalilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda l-intrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel naqdu kif jixraq billi ngħixu ħajja li togħġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
per nofru dan ir-rużarju mqaddes b'intenzjoni għall-morda tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, elesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik ismat tal-tana, Ġesu twit għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħulġena l kollha speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-misteri tal-ferħ, l-ewwel misteru meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-sitna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tieni misteru nikkontemplaw meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġena l-rwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tielet misteru minn tal-ferħ nikkonsidraw u nikkontemplaw meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġena l-rwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru minn tal-ferħ nikkonsidraw u nikkontemplaw meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, fulġina l-rewieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ nikkontemplaw meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tretint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Dim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazz mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija bil-grazz mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġena l-rwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek jingħajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, orlejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġini Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija bil-grazz mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, daw ta' dejjem jiddilhom, jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-erf tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba.
Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa u Alla Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza Glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-wejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqlida kun jent lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbu bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fl-qieħ tal-infern ix-xitan u l-spirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarriż tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dallek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatija nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha,
Imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Om. Imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb, il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja ta' Santa Katarina fiż-Żejtun magħrufa wkoll bħala il-Knisja ta' San Girgor. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Infakrukom li l-Papa Franġisku ħeġġeġ lill-insara kollha biex jieħdu l-vaċċin tal-COVID-19 kif għamel il-Papa stess ftit tal-jiem. L-awtoritajiet tas-saħħa jixtiequ jfakru li fil-jiem li ġejjin l-anzjani ser jirċievu ittra bl-appuntament sabiex jieħdu dan il-vaċċin u bekk inkunu qed inħarsu s-saħħitna u nieħdu ħsieb xulxin. Il-kumplament tal-għodwa tajba.